Sqaq li ma kienx f'kundizzjoni tajba u li minnu kienu jgħaddu l-karozzi inbidel f'wieħed pedonali għad-gawdija tar-residenti ta' Triq Sant'Angelo fl-Isla. Ix-xogħlijiet ta' pavimentar kif ukoll servizzi ġodda saru mill-Kunsill Lokali tal-Isla b'investiment ta' madwar 40,000 euro, parzjalment iffinanzjati minn fondi tal-Leża. Is-Sindku tal-Isla Clive Pulis spjega li wara diversi laqat li l-Kunsill Lokali kellu mar-residenti ta' Triq Sant'Angelo applika l-fondi mal-Leża biex jagħmel dan il-proġett ta' żona pedonali. Is-Sindku spjega li qabel dan l-isqaq kien aċċessibbli għal karozzi, imma b'diskussjoni ma' residenti issa sar aktar aċċessibbli għalihom u għat-tfal f'din iż-żona. Applikajna l-proġett ta' 18,000 euro u għamilna iż-żona bħala pedonali. Kienet aċċessibbli għal karozzi u bil-ftehim ma' residenti ta' din it-triq qed naraw dan l-isqaq ta' Triq Sant'Angelo jiġi aktar aċċessibbli għal residenti u tfal li jqogħdu f'din iż-żona. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Byron Camilleri qal li fi żmien li ġej aktar kunsilli lokali se jkomplu jwettqu proġetti tanġibbli f'diversi lokalitajiet li minnhom igawdu residenti Maltin u Għawċin. L-Aġenzija Leża qed tibqa' tkun strumentali sabiex isiru diversi proġetti fil-qalba tal-komunitajiet. Illum qegħdin ġu dan l-isqaq fi Triq Sant'Angelo l-Isla, fejn flimkien mal-Kunsill Lokali tal-Isla rajna li tiġi msebħa din iż-żona anke permezz ta' pavimentar ġdid li fl-aħħar mill-aħħar qed igawdu mhux biss ir-residenti ta' din it-triq iżda wkoll ir-residenti kollha tal-Isla għaliex jagħmel lill-Isla lokalità aktar sabiħa. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli spjegat li t-toroq pedonali jeliminaw il-periklu tal-karozzi u joħolqu spazji miftuħa aktar siguri u aċċessibbli għar-residenti kollha, filwaqt li joffru arja aktar nadifa u ambjent aktar tranquill għar-residenti fiż-żona u tal-madwar. Din hija trejqa fl-Isla li ingħatat lura lir-residenti. Nfaħħar l-inizjattiva tal-Kunsill Lokali tal-Isla li għamel użu tajjeb ħafna mill-fondi addizzjonali u din it-triq issa hija waħda pedonali sabiex il-familji u residenti fl-Isla ikunu jistgħu jgawduha bl-aħjar mod u b'mod l-aktar sigur.